Beda l-proġett ambjentali fuq is-sit fejn bħalissa hemm il-faċilità tal-iskart ta' Sant'Antnin fejn il-maġġoranza ta' xogħlijiet twaqqfu f'Diċembru tal-2022. Waste Serves armat l-apparat u ħejjiet is-sit biex jinbidel fi spazju aħjar għal pubbliku. L-ewwel fażi b'investiment ta' madwar 4 miljun euro se tinkludi l-bini ta' parkeġġ ta' 3 solari mammar b'faċilitajiet ta' park and ride u 3 ġibjuni għat-tisqija u l-ħażna tal-ilma tax-xita. Il-proġett jinvolvi wkoll it-tħaffir ta' qadir artifiċjali ta' 4200 metru kwadru iddisinjata biex ittejjeb il-biodiversità u toħloq ambjent tranquill għal viżitaturi. Il-kap eżekuttiv ta' Waste Serve Richard Bilocca qal li din il-fażi mistennija titlesta f'9 xhur waqt li ssejħa l-offerti għat-tieni fażi b'investiment ta' 33 miljun euro se toħroġ fi ftit xhur biex wara li tiġi aġġudikata jibdew jidħlu s-siġar maturi fis-sit. Beda xogħol ta' kostruzzjoni fuq il-proġett li ħajkollu faċilitajiet ta' edukazzjoni ambientali ħajkun hawn lejk ukoll u l-iskop huwa li t-tfal tal-iskola jkunu jistgħu jiġu hawnhekk ġo setup edukattiv ta' kwalità għolja ħafna, setup modern fejn ħajkunu jistgħu jaraw jmissu bidejhom ċertu elementi relatati mal-ambjent Malti. Is-Sur Bilocca qal li lil minn dan il-proġett Waste Serve qed tinvesti 500 miljun euro biex ir-residenti tal-inħawi tal-Matab ma jibqgħux ibatu l-effetti koroħ li ilhom jiffaċċjaw għal snin sħaħ minħabba l-iskart fil-miżbliet. Il-Ministru għall-Ambjent u l-Enerġija Miriam Dalli qalet li dan il-proġett jirrifletti b'mod ċar il-viżjoni tal-Gvern għal pajjiż aktar sostenibbli. Aħna tajna impenn lill-poplu ġenerali li nkunu qegħdin inwettqu l-ikbar inizjattivi fejn jidħlu spazji pubbliċi. U dan huwa wieħed mill-impenji li ħadna anke fil-manifest elettorali ta' qabel l-aħħar elezzjoni. U llum qegħdin hawnhekk fl-ewwel xogħlijiet issa biex inkunu qegħdin inwasslu dan il-proġett li ser ikun wieħed mill-ikbar li qegħdin nitkellmu fuq aktar minn 23,000 metru kwadru ta' park miftuħ. Il-Ministru Miriam Dalli komplettajt li bħala parti mill-viżjoni tal-Gvern hemm l-impenn li ma jitħallowx aktar miżbliet lil ġenerazzjonijiet li tilgħin u li fejn kien hemm miżbliet dawn jinbidlu f'parks u ġonna. Qalet li l-impjant ta' Sant'Antnin u eżempju tipiku ta' dan. Dr. Dalli temmettajt li kif sar f'diversi lokalitajiet qed jinħolqu spazji ħodor miftuħa għall-ambjent aħjar. Is-Sindku ta' Marsa Scala Mario Calleja laqa dan l-investiment li qal se jbiddel l-impjant ta' Sant'Antnin f'park għad-gawdija tal-pubbliku.